Tliet psikjatri li assessjaw lil Ebner Aquilina li jinsab akkużat bil-qtil u l-istupru tal-istudenta Pollakka Polina Dębska sabu li kellu rabja kbira kontra n-nisa u rrid ikollu x'jaqsam sesswalment ma' katavru. Dettalji li ħarġu minn rapport dwar l-istat mentali ta' Aquilina nqraw fil-qorti jekk kif komplit il-kompilazzjoni tal-evidenza. L-esperti sabu li l-aħħar li assessjawh fil-15 ta' Marzu sabu li Aquilina ma kellu ebda dillużjonijiet. Seduta preċedenti fil-qorti ntqalli hu kien ġie ffilmjat jammetti mal-pulizija li qatel u li wara stupra lil Polina Dębska fit-2 ta' Jannar u kif skontu ix-xitan kienet jgħidlu biex joqtol aktar persuni. Aquilina ċaħat l-akkużi kollha miġjuba fil-konfront tiegħu. War li ħarġu dettalji tar-rapport dwar l-istat tas-saħħa mentali ta' Aquilina, il-Maġistrat Marzen Farrugia rimarkat li jrid ikun hemm indikazzjoni bejn stat ta' ġen f'terminu mediku u dak legali. F'dan il-każ il-psikjatri kellhom jevalwaw jekk Aquilina kienx f'qagħda li jgħaddi ġuri u mhux jekk kienx fi stat ta' ġen fil-mument tal-qtil. Ir-rapport sab li Aquilina kellu personalità antisoċjali u kellu rabja kbira kontra d-dinja u kontra n-nisa. Ħareġ ukoll li mhux tal-li rrid li jkollu x'jaqsam sesswalment ma' mara, imma tal-li rrid ikollu x'jaqsam sesswalment ma' ġisem mejjed. Il-fatt li seta' jipprovdi ħafna dettalji dwar dakinhar li seħħ il-każ wera li Aquilina seta' jiftakar ħafna u kif it-tattika tiegħu issa jaf tkun li qed jevita li jirrispondi l-mistoqsijiet. U kellu biżejjed kapaċità mentali biex iqabbad avukat biex jassistih, tant li kien jaf li kellu bżonn wieħed. Mario Mifsud, l-avukat difensur, tefa' dubju dwar ir-rapport u żvela lil ħamis l-akkużat attakka psikjatra. Minkejja dan il-ġimgħa jinsab fil-qorti. Dan ir-rapport jidher li jmur kontra rapport preċedenti li sar minn 3 psikjatri oħra li sabu li l-akkużat kien fi stat ta' ġen fil-mument meta seħħ il-każ, fejn meta xedu f'Ġunju ħareġ li kien kellu delużjonijiet u ma kienx fi stat li jgħaddi ġuri. Il-qorti semet kif resident f'San Ġiljan innota kif dakinhar tal-każ ra lill-akkużat u ħaseb li qed jagħmel il-push-ups. Bejn u bejn ruħu kummenta dwar kemm kien jidher enerġetiku daqshekk kmieni filgħodu. Għalli jura x-xena għall-inqas minn sekonda iżda ma sema xejn għax kienet jisma' r-rużarju fuq ir-radju. War li wasal id-dar sema li kien hemm qtil u kuntattja lill-pulizija biex jispjegalhom x'kien ra. Nikola Vujkovic, Serb ta' 33 sena ngħata l-ħelsien mill-arrest kif jinsab mixli li weġa gravi żagħżugħ ta' 29 sena fi ġlieda fi stabbilment Futilajn u ġie mixli li weġa gravi li żagħżugħ Jean-Claude Kutajjar u ġie mixli wkoll li kiser il-paċi pubblika. Vujkovic ġie mixli li f'Marzu nqabad passaport falsu ta' dettalji folots li l-uffiċjal pubbliku ġie akkużat ukoll li f'Ġunju għeddet 4 uffiċjali tal-Pulizija fil-Gżira fil-waqt li ħebba lihom u darabhom ħafif. U għanata l-libertà provizorja fuq depożitu ta' 5,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro fil-waqt li jrid jiffirma l-assa kuljum.